In tagħmel parti minn xi għaqda kulturali lokali? Jew tieħsib wirt storiku jew forsi involut fi proġetti multikulturali? Tajjeb, xi tgħid kieku intu l-membri tal-għaqda tiegħek tagħmlu proġett artistiku immexxi minnkom sabiex tgħinu l-komunità tagħkom? X'tip, issa għad taħseb ftit int. Il-Kunsill Malti għall-Arti għandu programm ta' fondi għal proġetti artistiċi u kulturali li jinħolqu mill-komunità għal komunità. Għala, ħalli jinħolqu opportunitajiet ġodda ta' taħriġ u skambji u ssir riċerka relatata ma' aspetti tal-memorja u l-identità tal-komunità. Jistgħu wkoll isiru proġetti li jkattru d-diversità kulturali tal-lokalità tiegħek. Avvenimenti, produzzjonijiet teatrali, wirjiet, proġetti ma' gruppi etniċi, hemm ħafna xi ta' tagħmel. Huwa fidejk li toħloq proġett artistiku fil-komunità tiegħek u tapplika għal dan il-fond. Iżda ftakar, dan il-fond hu kompetittiv. Mela żur maltaculture.com, aqra sew il-linja gwida tal-fond u imxi pass pass mal-applikazzjoni. Dan hu l-fond Komunitajiet Kreattivi. Ikkuntatti l-Kunsill Malti għall-Arti għal aktar informazzjoni.